Waqt li l-Gvern ta' Joseph Muscat qed ikompli insisti li l-art fiż-Żonqor meħtieġa għal proġett tal-American University of Malta, il-kumpanija Ġordaniza tkompli tkeċċi l-ħaddiema tagħha. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li tkeċċija ħabta u sabta ta' tnax-il ħaddiem ieħor tkompli tagħti raġun lit-talba tal-Oppożizzjoni l-numru ta' għaqdiet ambjentali biex l-art ODZ fiż-Żonqor tingħata lura lill-pubbliku. Università bi 15-il student żgur li m'għandix bżonn 18,000 metru kwadru ta' art ODZ, apparti l-binja storika f'Baċir numru 1 f'Bormla, sakemm il-Gvern mhux se jippermetti li dan isir proġett spekulattiv. Il-mod ta' kif tkeċċew l-aħħar numru ta' ħaddiema permezz ta' email juri wkoll in-nuqqas ta' professjonalità fit-tmexxija tal-Università. Il-Partit Nazzjonalista fl-istqarrija qal li qed jerġa' jisħaq li dan huwa deal ħażin għal pajjiżna u li se jisraq lill-komunità tan-naħa t'isfel ta' Malta mill-ispazju ta' ambjent naturali. Għalhekk la darba Sadin Group qed jonqos milli jonora l-ftehim li ffirma, il-Gvern għandu jieħu kontroll tas-sitwazzjoni u jerġa' jagħti lura l-art lill-pubbliku kif talab il-Partit Nazzjonalista fil-mozzjoni mresqa aktar kmieni din il-ġimgħa.